It-tlieta fil-ogħdu kienet l-ewwel okkażjoni għal Prim Ministru Lorenz Gonzi biex jirrispondi għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar il-kumpanija Brażiljana li skont kif dibattitu fuq ix-xandir nazzjonali nar il-ġimgħa ilha toopera minn pajjiżna sena u trasferiet il-headquarters tagħha lejn Malta mill brazil Mekke dan il-ġurnalisti baqaw minna jir-risposti. tmiem zjara organizzata fil-kumpanija Farsens, wara li ftit qabel kellem b'mod privat lil ministru Tonjo Fenek, Lorenz Gonzi għalli rritja mest għarrija dwar il-kwistjoni tal-kumpanija braziljana. Madana kollu f'din suppost għaddija, il-Prim Ministru ma talab ebda dettalji ġodda. Gonzi għalbis li dinija kumpanija li toopera fil-qasam tal-kostruzzjoni minn taslima. Madana kollu ma wijġab xejn dwar kem din il-kumpanija etħaddem nis f'mal tal-lum. Il-dettalji u li sem taħa fil-publiku, pero ċirkostanzi u madana. Kem tħaddem nis, Prim Ministru? Kem tħaddem nis, Prim Ministru? Lorenz Gonzi marriċ lan asijiz vela xinu l-isem tal-kumpanija u ba' insisti li d-dettalji fil-publiku. Anke k-il-fatti juru motiħor. Kem taħdem njess? Għuġib tekti l informazzjoni kolla hija motija pubblika u naħseb għandkom tkunu prudenti fl-affariettakom kif t-poġġum kif tamlu. Kisimaw kem taħdem njess? L-informazzjoni t pubblika. Bil-kontra tal-eqal il-Prim Ministru l-informazzjoni dwar din il-kumpanija ma natax fil-pubbliku, kif jiġdu diversi rapporti fil-medzi ta' xandir. Wara li kienu li semma l ewwel darba din il-kumpanija brażiljana f'nofs il-kampanja tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fi li għadda u reġa semmija nar il-ġimgħa, it-tlieta filgħodu qudiem il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti Lorenz Gonze qal li ma li l-kwistjoni dwar din il-kumpanija tispiċċa ballun politiku. Jien nieħu pjaċir nafza illi minna ftit ieħor kumpanija kbira ħafna brażiljana illi saret taf Malta f'nofs il-kriżi tal-Libja. Skopri d pajjiż kejken tana xkapaċi joffri u issa sa ċivili li żarma minn posti jħor u tiġi f'pajizna? Flimma sett. Issa dakka s naraw. Id-dispjaċini ninformak li l-kumpanija li semmejt tal-Brazil effettivament ċaqalqet il-headquarters taħħa mill brazil u ta' Malta u edha topera minn Malta u titħol fissu ġewa l-Libja ta' jina na, namel l-appell għal prudenza ta' ma' investituri barranin il investu f u ma' jiduċi siru ballun politiku u għanna namlu s-forċ il-kol kemm maħna l-interess ta' pajizna.